Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jitlu fis-seħħ ta' bidliet importanti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-Ministru qal li lejn l-aħħar tax-xahar se tidħol fis-seħħ sistema ġdida tal-ikel fejn ir-residenti ser ikollhom l-opportunità li jażlu huma l-ikel minn menu li se jinbidel kuljum. Dan wara li ttieħdet id-deċiżjoni li l-ikel ma jibqax jissajjar fil-ħabs. Sa nkunu issa mixin għat-tieni pass illi huwa brief ieħor li rigwardja id-diżinn tal-faċilità, imma apparti minn hekk fl-aħħar ta' dax-xahar huwa mistenni tiddaħħal sistema ġdida tal-ikel fejn allura ħajkun hemm iktar għażla għal residenti tal-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-Ministru Farrugia ħabbar ukoll li wara li tlesta studju estensiv dwar il-faċilità mill-Professur Joseph Ġordemajna se jibda xogħol biex jiġu rranġati bosta nuqqasijiet. Prison brief fejn tagħna l-linku sħiħ viżjoni tal-faċilità x'inhu jiġru ma jiġrix u l-bżonn ta' bidliet illi hemm bżonn kemm f'dak li huwa amministrattiv fejn ukoll dak li huwa mis-settur tar-reabilitazzjoni hekk ukoll fejn għandu x'jaqsam il-binja nnifisha. Dawn ir-riformi ntleqgħu tajjeb mill-uffiċjali kollha tal-faċilità. Mawan Jus l-uffiċjal Viktor Galja qal li din il-bidla hija pass importanti fl-istorja tal-faċilità. Nutilizzaw postijiet fejn qegħdin naraw kif nkunu nistgħu nakkomodaw l-inmates bi-special needs u li jkunu iktar attrezzati aħjar għax il-binja hija antika. Il-bidli hija l-aħjarux. Dawn it-tibdiliet ħabbru waqt ċerimonja ta' promozzjoni lil 5 uffiċjali fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fost dawn il-5 hemm uffiċjal mara fejn issa l-uffiċjali nisa b'dan it-titlu ta' supervisor tela għal 2. Promozzjonijiet ta' dan it-tip ilhom ma jsiru 20 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.